Parasha Jitro, Ġetro. Għandna kif rajna mill-ktib tal-Esodu, meta Ġetro ġi ifittex il-Mose. Rajna wkoll mill-ktib ta' Iżajija fejn il-mulej qed isejjaħ il-xi ħadd u Iżajja qed jgħidlu hawnni mulej. Kemm hawn min lest li jgħidlu hawn mulej ibadni fejn trid. Rajna wkoll il-messaġġ mill-ktib tal-Lut fejn jgħidilna illi aħna maħniex taħt dik il-muntanja fejn kienu il-poplu ludi imwerwin li anke Moses stess beda jirtrijat. Imma aħna llum qegħdin quddiem Ġerusalemm il-ġdida. Xi ħaġa interessanti f'din il-paraxà hija l-importanza tagħha fl-istorja. Illa għaliex din il-paraxà loti tat-Tora tibdel dak kollu l-poplu kien qed jagħmel sa dakinhar. It's a game changer ngħidulha, għaliex Alla qed jagħti issa t-Tora tiegħu u qed jgħidin nisma' ma' din tridu timxu issa. Naraw fil-fatt l-Alla qiegħed jirrivela lilu nnifsu b'maniera li qatt ma uża qabel. Qatt qabel Alla ma kien der bħalma der fuq il-muntanja Sinaj u kellem il-poplu tiegħu. Din hija l-ewwel darba. U allura nistgħu ngħidu li issa n-nies mhux biss jemmnu f'Alla, mhux biss jafu bih issa samawh u nistgħu ngħidu kemm mhux lilu ma rawh f'dik il-maltempata kbira fuq il-muntanja Sinaj li tant beżgħu minnha. Hija importanti għaliex Alla qed ikellimhom. Allura x'inhi d-differenza bejn dan Alla u l-Allat l-oħra li n-nies kollha kienu jemmnu fihom. Id-differenza hi li dan Alla jitkellem. L-Allat l-oħra li kienu jqimu ma kienux jitkellmu. U dan kollu qed narawh jiġri, forsi ma nagħtux każ meta naqraw il-paraxà, ma dak kollu qed jiġri f'din il-porzjon hija xi ħaġa ġdida għal dan il-poplu. Fil-fatt kienet waħda mir-raġunijiet għalfejn ħariġhom mill-Eġittu. Ħariġhom mill-Eġittu biex seta' jarrafhom min hu. Għaliex għax meta kienu l-Eġittu kienu mdawrin b'ħafna Allat. Daqqas biss kienu jafu bih tiftakru l-Farawn lil Moses qallu minnu d-Alla tiegħek imma nafux, għaż biss kienu jafu bih, mela Alla ħariġhom u ġabhom hawn biex issa seta' jurihom min hu. Kif għadna fil-bidu wkoll ħariġhom minn ġew l-Eġittu biex setgħu iqmuh. Issa ġew biex jagħtu qiema lill-Alla. Meta ngħidu bil-Malti ngħidu nqimuh hija kelma sabiħa interessanti. Bl-Ingliż forsi ngħidu praise and worship u ħafna meta ngħidu praise and worship moħħhom imur biss fil-band li jkun qed ikkanta u għalihom dak huwa praise and worship. Mhuwiex dak il-praise and worship. Il-qima u l-tifħil lejn Alla hija permezz li nimxu mal-kmandamenti tiegħu. Mela x'ġara, ħelishom mill-Eġittu, ġabhom quddiem il-muntanja għalfejn ħallishom mill-Eġittu. Ħarġhom mill-Eġittu biex ikun jistgħu jqimuh. Kif se jqimuh? Tom it-Tora. Allhom issa tkun di, imxu ma' di u meta timxu ma' di qegħdin tqimuni, qegħdin tfaħruni. Allura issa nistgħu nindunaw id-differenza tal-ħajja li konna qed ngħixu qabel għal-ħajja li qed ngħixu issa. Issa nistgħu ngħidu li verament qed inqimu lill-Alla għaliex għax qed nimxu mal-liġijiet tiegħu u mhux mal-liġijiet li għamel il-bniedem. Interessanti wkoll din għall-paraxà għaliex qed naraw il-Alla issa isejjaħ poplu bħala il-poplu tiegħi. L-ewwel darba li. Alla ħalaq nazzjon għalih. Il-nazzjon ta' Iżrael, il-poplu Iżraelit, il-poplu luni, qed jgħidu isma' inti millum il-hemm nazzjon għandek dina il-Kostituzzjoni, it-Tora,
Il-Torat fisser ħafna affarijiet, hija kostituzzjoni, diġà qedtilkom illi Iżrael m'għandhomx kostituzzjoni għax il-kostituzzjoni tagħhom hija it-Torata Alla, hija wkoll il-ketuba, il-kitba taż-żwieġ. Fejn Alla jekk taqraw f'din il-paraxal dawk li qed jaqraw Alla tajjilhom, Allhom isma' jekk tagħmlu dan jiena nkun Alla tagħkom, nkun ir-raġel tagħkom. Huma qalulu iva, bħalma aħna fi żwieġ ngħidu I do. L-istess ħaġa. Naraw kif biex seta jiġri da kollu Alla rrid jipprepara bl-Ingliż ngħidu the stage, jrid jipprepara l-istorja biex kun jistgħu jaslu fejn Alla rrid iwassalhom. U sabu ħafna ostakoli, rajna fil-paraxa ta' qabel ġie Amalek u kienu bil-ġuħ, meta ġie Amalek Alla ħelishom. Meta kienu bil-ġuħ tom il-manna, meta kienu bil-laċ tom l-ilma. Għalli, daw kienu kollha ostakoli, daw kollha kienu b'satan fir-roti li l-għadu prova jagħmilhom u li Alla iġġielet għalihom għaliex għax l-iskop tiegħu kien li jġibhom Sinaj biex itihom it-Tora. U allura nerġgħu hawnhekk naraw il-protezzjoni ta' Alla li qed nitkellmu ħafna fuq għallum, il-protezzjoni li Alla jiġġielet għalina, Alla huwa dak li jipprovdilna kollu qiegħed f'dak li qegħdin naqraw f'dawn il-paraxà kemm tal-ġimgħa l-oħra u kemm di tal-lum. Il għaliex Alla permetta dal-affarijiet kollha. Jekk ħalliġhom mill-Eġittu, għaliex ippermetta illi Amalek jattakkom. Ma setax ma ħallihx jattakkom, ma setax provdilhom l-ilma mingħajr ma għadu igorru jiġġieldu ma' Mosè. Ma setax provdilhom xi jieklu flok ħallihom jiddejqu jieklu l-istess u mbatthom il-manna, kien hemm skop għal dak kollu. U l-iskop kien, bħalma naqraw anke fil-Bibja, illi Alla ried li l-poplu jemmen kemm fih u kemm fil-messaġġier tiegħu. U dak il-messaġġier dak iż-żmien kien Mosè. Mela l-poplu rid jafda l-Mosè. Għax Alla lil-Mosè kien qed ikellem. U meta naraw dak kollu kif intrabbħet il-ġlieda ma' Amalek, Mosè bida jieħil fuq u Aron niżhom għamlu biex setgħu jilqu l-ġlieda. Bis-saħħa ta' Mosè. Għax Mosè kien qed jitlob lil Alla. Kif Alla provda l-ilma, uża lil Mosè biex joħroġ l-ilma minn ġol-blat. Dejjem Mosè huwa il-messaġġier tal-Alla. U għalhekk Alla ippermetta daw l-affarijiet. U naraw li kemm mill-Eġittu sa fejn waslu llum Alla għamel affarijiet kbar mal-poplu tiegħu permezz li juża lil Mosè. Rajna jiftaħ il-Baħar l-Aħmar biex setgħu jgħaddu. X'hemm Mosè ħareġ il-bastun. Dejjem seta' ma użax il-Mosè, imma rrid Alla li il-poplu jemmen fil-messaġġier li Alla qbad. U qed nagħmel enfasi għax hemm messaġġ li rrid noħroġ issa minnu dan. Li rridu nafdaw fil-messaġġier li Alla qbad, li rridu nafdaw fil-profeta li Alla qbad li huwa Mosè dak il-każ. Fil-fatt naqraw fil-ktib ta' l-Esodu, kapitlu 14, vers 31, ra Iżrael kull ma għamel il-mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' Drjaw u beża il-poplu mill-mulej u emmen fil-mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Għaliex dak kien l-iskop li juża lil Mosè biex il-poplu jafda f'Mosè bħala il-qaddej ta' Alla il-missier. Naraw ukoll f'din il-paraxà il-Alla nieżel b'mod veru spettakolari fuq din il-muntanja. Ma tistgħux timmaġinaw. Ma konniex hemm ma nistgħux nimmaġinaw qasin. Imma provaw immaġinaw. Għaliex dawn huma affarijiet li issa nitkellmu anki fuqhom wara din il-lezzjoni, affarijiet li qed jiġru. Fil-fatt l-istess fil-Esodu kapitlu 19, fil-Esodu kapitlu 19, vers 9,
jaqranna hekk ara. Il-mulej qal il-Mosè ara jien ġej lejk fi sħaba sewda ħalli l-poplu jismani nitkellem miegħek u jemmen fik ukoll għal dejjem. Please ħudu nota ta' dawn il-flus. Għax dawn il-flus huma l-arma tagħkom ma tiġi xi ħadd jgħidilkom illum m'għandniex taħt il-liġi. Allura x'nagħmel dal-vers inneħħih mill-Bibbja jien? M'għadux jgħod issa dan il-vers. 19 vers 9. Il-mulej qal lill-Mosè ara jien ġej lejk fi sħaba sewda ħalli l-poplu jismani nitkellem miegħek. Samaw. U jemmen fik ukoll għal dejjem, mhux falla għal dejjem qed jgħidlu fik f'Mosè. Ġifieri jemmen fik f'Mosè, ġifieri fit-Torah li qed intik li huma għal dejjem. U aħna allura l-mistoqsija tiġi għaw tgħidli Martin aħna mhux suppost nemmnu f'Jexua. U r-risposta tiegħi hija iva. Alla ħares ma temminx li Jexua huwa s-Sit u s-Salvatur tiegħek, Alla ħares ma temminx f'dak li għamel Jexua għalina għax għandek problema. Tista' mhux timxi mat-Tora għax ma ssalvax. Għax it-Tora ħadd ma jista' jżomma, mhijiex skuża li ma żommniex. Meta tiksirha tindem. Ma l-fidi tagħna iva hija f'Jexua. U fih biss għal dejjem. Irridu nemmnu li miet għalina fuq is-salib, irridu nemmnu li Jexua qam mill-mewt. Imma Jexua stess jgħidilna l-importanza li aħna nemmnu f'Mosè. Il-problemi li n-nies ma jridux jisimgħu x'qed jgħid Jexua. Anzi, li nemmnu f'Mosè, ġifri li nemmnu fit-Torah li Alla tal-Mosè, mhijiex xi ħaġa optional, hija fundamentali. Kemm hija fundamentali? Kif nafu? Ejja naraw x'tgħidilna il-kelma fit-Testament il-Ġdid. Ħalli ma neġux akkużati li għax intom mit-Testament il-Qadim. Ejja ħa nitkellmu mit-Testament il-Ġdid. U mmorru fil-Vanġelu ta' Luqa. Luqa kapitlu 16. U f'Luqa kapitlu 16 ħansibu l-istorja ta' Lażru u dak is-Sinjur. Li t-tnejn mietu u għed qiegħed naħa u l-ieħor qiegħed oħra. U naraw il-Lażru qiegħed fi ħdan Abram u l-Sinjur qiegħed in-naħa l-oħra. U naraw li s-Sinjur talab lill-Abraham biex jekk jista' jkun isejjaħ lil-ħutu għall-indiema. U ejja naraw x'qal ir-risposta Abraham, kienet ir-risposta tiegħu lis-Sinjur. Luqa kapitlu 16 vers 29. Qallu Abraham għandhom lil Mosè u l-profeti. Jisimgħu lilhom. Dik kienet ir-risposta ta' Abraham. Dik ir-risposta li Alla qed jagħtina llum. Dik hija r-risposta li Abraham qed jirrispondi jekk hemm xi ħadd qed jgħidu isma' Abraham ibgħat hemm xi ħadd tal-familja tiegħi u għedilhom illi s-sibt iridu jżommu ħaddies. Se jgħidu Abraham? Għandhom il-Mosè u l-profeti. L-istess ħaġa. X'kienet ir-risposta tar-raġel, tas-Sinjur? Le missier Abraham, dak missier Abraham fil-fidi. Le missier Abraham għallu dak, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Mela jekk ikollu jidrimna xi ħadd li huwa mejjed biex jgħid in-nies ma tidu żommu s-sitt qaddies, suppost li nindmu. Għalhekk x'qallu Abraham. Jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. L-enfasi hija illi iva illum għad irridu nimxu wara il-liġi li Alla ta' lil-Mosè. U allura l-mistoqsija tagħna hija din. Illa għaliex il-fidi f'Mosè hija daqshekk importanti għall-ulied Iżrael.
Ftakru li aħna parti minn Iżrael, aħna ulied Iżrael tajjeb. Hija peress li Mosè kien il-bniedem illi fil-mixja tagħhom fid-deżert kien qiegħed jispjegalhom il-kelma tal-Alla. Huwa Mosè li kien qiegħed jurihom Alla x'qiegħed jgħid permezz tat-Torah. U għalhekk aħna importanti li nistudjaw it-Torah ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa. Kemm qed tisimgħu affarijiet li qatt ma smajtuhom hawn. X'qed jgħallmukom? Qed jgħallmukom kif għandkom timxu mal missier. Jekk intom x'titgħallmu li tidu timxu mal missier skont kif qed tisimgħu, allura aħna nitgħallmu xejn. Imma Mosè għalhekk qiegħed. U hawnhekk huwa fejn jidħol Jexua. Kif seta' jagħmel dan ix-xogħol Mosè? Wieħed mir-raġunijiet li Jexua ġie jgħix jagħmel fuq l-art hija sabiex jgħallimna kif nimxu fil-verità. X'in il-verità? L-istess Torah li Alla tal-Mosè. Għalhekk ġie Jexua. Jexua ġie biex jgħallimna nimxu fil-verità u jiggwidana. Mela, qed naraw li Jexua hawnhekk għandu l-istess skop li kellu Mosè. L-istess ħaġa. Ġie biex jurina kif nimxu it-Torah. Xogħol Mosè kien illi jipponta n-nies lejn Alla l-missier permezz tat-Torah. Jexua l-istess xogħol kellu. Jexua ġie biex jipponta lin-nies, iwassal lin-nies għand Alla il-missier. L-istess bħalma għamel Mosè mal-poplu fid-deżert. U l-istess bħalma l-poplu fid-deżert ried li jafda f'Mosè, kif għadna kif rajna, aħna rridu wkoll nemmnu f'Jexua. Imma għax nemmnu f'Jexua ma jfissirx issa li dak li qal Mosè allura jaqa'. Imkien m'hemm miktub hekk fl-Iskrittura. Il-mod peress li l-poplu Iżraelit beda jafda f'Mosè, suppost li xi darba kienu jridu jaslu f'punt fejn allura issa jafu minnu Alla l-missier. U dan huwa xogħol Jexua. Jexua ġie biex jurina minnu Alla l-missier. Mexa mat-Torah għalinna imxu warajja jekk rajtu lili rajtu l-missieri. Kollox ħaġa waħda. Nimxu wara Jexua li mexa wara t-Torah, mela nimxu wara t-Torah, it-Torah fejn ħadd wassalna għand Alla l-missier. Fejn qed iwassalna Jexua għand Alla l-missier. Ma jistgħux jaħdmu mifrudin minn xulxin, il-liġi t'Alla u Jexua. Ħaġa waħda. Naqraw fi Ġwanni fil-fatt, fi Ġwanni kapitlu 17, naraw ix-xewqa ta' Jexua illi aħna nkunu ħaġa waħda ma' Alla l-missier. Ġwanni 17 u ħammorru versi 20 u 21. Minix nitlob għal dawn biss, imma wkoll għal dawk li għad jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-koll ħaġa waħda kif inti fija missier u jiena fik. Ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Mela bħalma l-poplu rrid jemmen li Alla bagħat il-Mosè, aħna rridu nemmnu li Alla bagħat il-Jexua. Nerġa' ngħid il-fatt li ġie Jexua ma jfissirx li issa m'għadniex allura inżommu l-liġi ta' Mosè. X'kien il-messaġġ ta' Mosè? Il-messaġġ ta' Mosè kien l-isma' qed intikom kuntratt, covenant, għaqda, patt, kitba ta' għaqda, kitba ta' patt mal-kreatur tal-univers. Araw li tagħmluh, imxu mad-dettalji. Ħobbu lil Alla permezz ta' dak li hemm miktub f'dan il-patt u intom tgħixu.
dak il-messaġġ li Mose kien qed jgħid lill-poplu, imxu mat-Torra tal-Alla u jekk timxu mat-Torra tal-Alla għandkom il-ħajja. Din naqraw anke fil-Proverbi illi min jimxi mal-kelma tal-Alla għandu ħajja twila u ħajja ta' saħħa. X'kien min-naħa l-oħra l-messaġġ ta' Jaxua? Indmu. Duru lura lejn il-patt, lejn il-kitba li missirijietna kellhom. Illa li x'jekk tagħmlu hekk tibdew issa mixjin fis-saltna l-istess messaġġ. Imma l-aħħar scrittura rrid insemmi u ħanaqra illa li x'importanti illa li din hija scrittura li mintom ħadd isimgħu imkien fl-ebda knisja ħlief dis-sinagoga tajjeb. U ħammorru fil-ktieb ta' Malakija, ħammorru fil-ktieb ta' Malakija fejn Alla qed jitkellem fuq l-aħħar żminijiet tajjeb, qed jgħidilna x'irdu nagħmlu fl-aħħar żminijiet u waraw x'inhu l-messaġġ li Alla qed itina permezz ta' Malakija. Ftakru fil-liġi ta' Mosè. Għal min għandu din il-Bible, Malakija 3 vers 22. Ftakru fil-liġi ta' Mosè il-qaddej tiegħi fil-proċetti u l-kmandamenti li jiena fuq Ħoreb ordnajtlu għal Iżrael kollu. Mela qed nisma' fl-aħħar żminijiet tidu toqgħodu attenti, tidu taraw li qed timxu mal-liġi li jiena tajt il-Mosè. Again huwa l-istess messaġġ li Jaxua ġie waslilna. Indmu. Erġgħu duru minn dak li qed tagħmlu, erġgħu duru mill-liġijiet ħżiena li intom qed tobdu, ifqu għamlu id-nobit u ibdew imxu mill-ġdid fil-patt ma' Alla. Amen?